Il-negozju Malti għandu jkompli jiġi inċentivat kif ukoll jingħata l-opportunitajiet neċessarji sabiex jikompli jikber, jiffjorixxi u jżommna kburin bl-identità tagħna. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg hekk kif matul il-jum ta' tlieta kellu żjara fil-fabbrika tal-Maypole f'Ħallqormi fejn ra dedikazzjoni tal-ħaddiema Maltin bl-aħħar teknoloġija tassistihom għall-aqwa kwalità ta' prodotti. Kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg tkellem fuq l-importanza li negozji bħal dawn jiġu is-salvagwardjati. Dorna wkoll il-factory kollha, il-proċess ta' kif jaħdmu diversi prodotti li joffru fosthom il-hops u il-pastries u affarijiet savory u sweet. Hija impressjonanti l-kobor ta' dil kumpanija li bdiet mix-xejn, ġifieri kienet viżjoni ta' nenu ta' missierhom li beda bil-mod il-mod jikber imbagħad illum it-tfal komplew kabru din il-kumpanija li llum ħadmu il-fuq minn 7 mitruħ kollox il-grupp tal-kumpanija u l-ammont konsiderevoli li kibru fuq skala nazzjonali hija xi ħaġa li għandna biex nkunu kburin biha fl-aħħar mill-aħħar dan huwa legat ta' prodott Malti u legat ta' xi ħadd li kellu viżjoni illi minn bakery żgħira irid jikber fuq skala li jiġi nazzjonali. Matul iż-żjara tiegħu Alex Borg ra l-ħidma li ssir f'din il-fabbrika minn tiżjin ta' kejkijiet għall-ippakkjar tal-ħelu kif ukoll ra l-proċess kif isir il-ħobs ferm popolari mal-Maltin. Dan apparti li qatta ħin ukoll jitkellem mal-ħaddiema li l-kol spjegawlu x-xogħol li jsir fil-fabbrika jum wara l-ieħor fejn fissru kif bħalissa ix-xogħol għaddej ġmielu bil-preparamenti għall-miliet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg żar ukoll l-uffiċini tal-Maypole u tkellem mal-management u l-ħaddiema preżenti. Net News tkellem ukoll ma' wieħed mid-diretturi tal-Maypole Sebastian De Bono li fisser il-ħidma tal-kumpanija kif ukoll dwar l-isfidi li affaċċjaw kaġun ta' traffiku f'pajjiżna. Il-ħidma li ssir aħna l-industrija tagħna hija l-gastronomija tal-ikel fejn jidħol main prinċipali huwa l-ħobs illi għan nispeċjalizzaw fiha, speċjalment fejn tidħol ħobża Maltija, kif ukoll imbagħad dak li lemm il-ħobs fejn jidħlu xogħol tal-aġina u xogħol tal-ħelu. Ġifieri aħna ngħidu minn panina sa tieċ. Dak huwa il-main bażiku tax-xogħol tagħna, imbagħad minn naħa l-oħra fejn jidħlu sfidi, naħseb waħda mill-iktar sfidi li nistgħu nintaqgħu magħhom huwa traffiku, illi peress li aħna niddeliverjaw ħafna xogħol nagħmlu deliveries fil-ħwienet ftit u spiss, xi kultant tkun ta' teddida li xi li ma nlaħqux mal-ħinijiet minħabba raġunijiet li jkun hemm mumenti fejn ma nlaħqux magħha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat bix-Shadow Minister Ivan Castillo u Ryan Kallus kif ukoll mill-kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Sabina Aġus Kaburden.